Mhix kwistjoni ta' minoranza, iżda hija kwistjoni ta' x'tip ta' soċjetà rridu ngħixu fiha. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt konferenza tal-aħbarijiet dwar il-vot tal-Unjoni Ċivili li għadda mill-Parlament fil-jum ta' Tnejn. Huwa spjega kif għal darb'oħra Gvern Laburista kien dak li wettaq din il-bidla. Dawk li jistennew li jinbidlu l-affarijiet u dawk li jbidluhom l-affarijiet. Jinkburi li l-bieraħ il-grupp parlamentari u l-gvern li mmexxijin konna dik il-kategorija ta' dawk li jbidlu l-affarijiet. Il-Prim Ministru rrefera għal meta 70 sena ilu il-Partit Nazzjonalista kien kontra li jingħata l-vot lin-nisa, kif ukoll meta kien kontra li l-omosessualità ma tibqax ikkunsidrata bħala att kriminali fl-1973. U għażiet jgħid li bħala gvern issogra politikament biex issir il-bidla fil-mentalità tan-nies. Żied li jekk bħalissa huma biss 20% li jaqblu ma' dak li sar, il-qudiem issir 100% bħalma ġara f'każijiet preċedenti. Joseph Muscat qal li l-Unjoni Ċivili tagħti l-istess opportunitajiet u toħloq soċjetà liberali, progressiva u iktar Ewropea. Fl-istess ħin iġġib magħha wkoll responsabbiltà. Mhijiex kwistjoni biss ukoll ta' drittijiet, hija kwistjoni ta' responsabbiltajiet. Għax meta persuna xxiddilha tlibbisha bir-responsabbiltà bil-dritt tkun qed tagħtiha u tabbija wkoll bir-responsabbiltà. Huwa spjega kif il-proposti tal-Partit Nazzjonalista dwar l-istess liġi kienu jnaqsu mill-ugwaljanza. Il-Prim Ministru ħabbar ukoll li se jibdew diskussjonijiet fuq diversi kwistjonijiet oħra, fosthom id-dekriminalizzazzjoni ta' droga li tikkonċerna nies li jinqabdu b'ammonti żgħar ta' droga jew li jkunu waqgħu vittmi tal-istess droga għall-ewwel darba. Huwa jemmen li s-sistema mhix qed tħalli frott u għaldaqstant hemm bżonn ta' bidla. Waqt l-istess konferenza tkellmet ukoll is-Segretarja tal-Eżekuttiv Lidja Bela fejn qalet li l-paroli tal-Partit Nazzjonalista li jaqblu dwar id-drittijiet ta' persuni LGBTI ma sarfu f'xejn minħabba li spiċċaw astjenew. Il-Ministru Helena Dalli esprimet id-dispjaċir tagħha li bħala pajjiż jinsab tard f'dan is-settur u ħallejna n-nies fit-tbatija. Barra minn hekk hija fakret kif sentejn ilu Chris Sajt kien qalek dwar persuni LGBTI. Jekk tistaqsini jekk hux se nkunu qed nirrikonoxxuhom bħala familja, le maħniex se nkunu qed nirrikonoxxuhom bħala familja. Hija serħet ras il-poplu li l-proċess tal-adozzjoni se jkun skrutinizzat fuq żewġ bażijiet. Dan għaliex apparti li se jkunu eżaminati ż-żewġ persuni se jsir skrutinju mill-qorti wkoll.